Il-Gvern huwa determinat li s-sokta bil-ħidma tiegħu biex aktar nies isiru sidin ta' darhom. Għal dan il-għan se jissaħħaħ l-impenn biex jissaħħu l-iskemi eżistenti bħal dik tal-equity sharing fejn l-awtorità ta' djar tidħol bisħab ma' individwi biex tajnhom isiru sidin ta' darhom. Il-ħsieb huwa li din l-iskema titwessa biex jintlaħqu iktar nies. F'sessjoni informattiva mal-medja fil-preżenza tal-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zerafa sostna li l-awtorità temmen bisħieħ li kulħadd bla ebda eċċezzjoni għandu dritt li jkollu saqaf diċenti fuq rasu. Waqt din il-laqgħa semma li għalkemm f'pajjiżna hawn rata ta' sidin ta' djar qawwija ta' aktar minn 80%, l-Awtorità ta' Djar għandha bosta skemi differenti biex kulħadd jilħaq l-aspirazzjoni tiegħu li jkun sit ta' daru u qal li l-pass li jmiss fis-settur tal-akkomodazzjoni issa huwa li jkun hemm aktar għajnuna speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam l-affordabilità. Intant fil-ġranet li ġejjin se bdew jinbatu l-ewwel ċekkijiet tal-1,000 minn 10,000 f'għaxar snin lil first time buyers. Kważi kull min kien eleġibbli għal din l-iskema madwar 1,700 applikaw għaliha. Minnaħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli, Jake Azzopardi, qal li l-Fondazzjoni hija impenjata biex toħloq iċ-ċirkostanzi sabiex ikun vijabbli li n-nies jinvestu f'akkomodazzjoni affordabbli u qal li għandha tinstab soluzzjoni vijabbli li tibda minn proprjetajiet li huma battala. Il-mira hija li l-problema tal-housing affordabbli tiġi indirizzata biex nies bidħul baxxu medju ikunu jistgħu ilaħqu mal-kera u għażit jgħid li bl-intervent tal-Awtorità ta' Djar u b'diversi skemi din il-kategorija ta' nies tiġi mejjuna tlaħħaq mal-prezz tas-suq. L-impenn tal-Awtorità ta' Djar u tal-Fondazzjoni huwa li jiġu indirizzati problemi ta' housing li jaffaċċjaw persuni bi sfidi soċjali. Għalkemm saru passi kbar wasal iż-żmien li jkun hemm stok b'saħħtu ta' appartamenti bi prezz affordabbli. Dan jgħin sabiex persuni li ma jikkwalifikawx għall-akkomodazzjoni soċjali minħabba dħul tagħhom iżda li xorta waħda tisibuha diffiċli biex ikollhom il-proprjetà tagħhom ikunu jistgħu jibdew jimirħu f'din il-possibilità li jsiru sidin ta' darhom. Staqsejna lil kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli, Jake Azzopardi, dwar it-triq il-qudiem biex jintlaħaq lan tal-Fondazzjoni viżavi is-sostenibilità finanzjarja u dik ambjentali. Fl-immedjat irridu nkunu preparati biex noffru soluzzjoni ta' investiment, alternattiva ta' investiment għal proprjetajiet vakanti li jeżistu ġewwa pajjiżna u naraw kif minn dawk l-isfidi fi proprjetajiet vakanti noħolqu opportunitajiet ta' housing affordabbli. Fit-tielet lok imbagħad irridu naraw li noħolqu opportunitajiet ta' investiment, modelli finanzjarji li verament imbagħad fit-tul iħallu riżultat biex ikollna suq tal-housing affordabbli jkun vijabbli għall-investitur privat ukoll. Waqt dan l-aġġornament tal-medja tħabbar ukoll li dalwaqt se jiġi ppubblikat rapport ta' studju holistiku li sar dan l-aħħar dwar il-kirjiet f'pajjiżna ibbażat fuq il-kirjiet u l-kuntratti irreġistrati.